L-iżvilupp għandu jkun wieħed sostenibbli. Kien dan il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Robert Abela meta kienet jiġi mistoqsi mill-ġurnalisti wara tħabbira li 4 artijiet fejn setgħu jinbnew 30 blokk appartamenti se jinbidlu fi spazju ħodor miftuħa għal familji. Fil-fatt il-Prim Ministru elenka l-importanza li għandu jkun hemm bilanċ fl-iżvilupp li jsir f'pajjiżna fejn tenna li wieħed ma jistax jagħlaq il-bibien għall-iżvilupp kompletament imma jħares lejn żvilupp li jkun wieħed sostenibbli. Hawnhekk Dr. Abela ġab bħal eżempju dak li l-Gvern qed jagħmel permezz tal-artijiet tiegħu li qed iservi bħala eżempju tal-viżjoni strateġika li għandu l-Gvern għal pajjiżna. Dr. Abela tkellem ukoll dwar ix-xogħol li qiegħed isir biex lil hinn mill-ħolqien ta' spazju ħodor f'żoni urbani l-element tal-estetika ikun wieħed aktar b'saħħtu. Il-Prim Ministru wieġeb ukoll għal mistoqsijiet tan-net rigward l-inizjattiva Stabilta fejn irrimarka kif l-għan ewlieni tagħha huwa li l-Gvern jgħin fil-piżijiet li ġib magħha l-inflazzjoni għal kontrarju ta' dak li kien seħħ taħt amministrazzjoni nazzjonalista. Dr. Abela tkellem dwar dak li jemmen fih il-Gvern brabta ma' suq tal-ikel li jaraf is-suq liberu iżda ma jqafx hawn. Nemmnu anzi li l-Gvern fejn huwa meħtieġ li jidħol biex jipproteġi l-interessi tal-konsumatur u obbligu primarju fuqu biex jagħmel issa biex wasalna l dal-ftehim aħna kellna xhur ta' tfixkil. Mhux ħanejt mill-Partit Nazzjonalista frontalment imma konvinti li kien waħda minn dawk l-idej illi beda jrewwaħ minn wara biex ma naslux għal dak il-ftehim li sar minn kollox biex dak il-ftehim jiġi mħarbat minflok tkellimna mal-importaturi, minflok tkellimna mas-sedin ta' supermarkets u tajna stabbilità. U għannota kif pajjiżna kien wieħed mill-uniċi pajjiżi li rnexxielu jdaħħal inizjattiva ta' dan it-tip u waqqaf milli l-prezzijiet ikomplu jolew kieku ma intervjenix. Meta mbagħad kien mistoqsi dwar il-protesta tal-bdiewa l-ħamis filgħodu, il-Prim Ministru saħaq dak li għamel il-Gvern Laburista fosthom billi nġiebu għatta derogi mill-Unjoni Ewropea u numru ta' inċentivi li nataw fl-aħħar snin. Dr. Abela nnota kif madankollu għad fadal xi jsir fosthom b'numru ta' miżuri li l-bdiewa tkellmu miegħu fuqhom bħal spezzjonijiet fuq frott u ħaxix li jkun importat lejn pajjiżna. Jien nemmen ħafna fil-protezzjoni lejn is-settur agrikolu, rajna l-importanza tiegħu partikolarment waqt il-pandemija u nemmen ukoll ma jistax ikollna ħafna regolamenti li jsiru minn ġewwa l-babil ta' Brussell, minn ġewwa l-burokrazija u l-uffiċini ta' Brussell illi ma jirrispettawx ir-realtajiet tal-bdiewa. Meta titkellem mal-bdiewa tara x'sagrifiċċji jgħaddu minnu biex jaqalgħu l-għajxin tal-familja tagħhom u dak is-sagrifiċċji qegħdin jagħmluhom biex fl-aħħar mill-aħħar jagħtu provvista. Hawnhekk tenna kif il-Gvern se jkun qed jagħmel dak kollu possibbli biex jibqa' jipproteġi lis-settur lokali li hu importanti għall-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru nota wkoll il-miżuri li l-Gvern biex ikompli jsaħħaħ il-professjoni tal-infermiera f'pajjiżna b'mod partikolari bil-ftehim kollettiv li ntlaħaq bejn il-Gvern u l-Union tal-infermiera u l-qwiebel l-MUMN. Ġifieri ż-żidiet li tajna f'dak il-ftehim kollettiv ma kinux bla doċċ imma proprju kienu mnebħa mill-fatt illi identifikajna illi hemm shortage f'dak is-settur tant importanti għal benessere tal-pazjenti tagħna u allura b'mod strateġiku għedna illi biex ninċentivaw aktar studenti illi jidħlu fil-kors li jwassal biex tigradwa bħala infermiera irridu nagħtu kundizzjonijiet tax-xogħol u pagi li huma b'saħħithom. Hawn innota s-sodisfazzjon tiegħu li f'dan ir-rigward intlaħaq ftehim bejn il-partijiet li qiegħed jitħaddem.